L-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta lesit ix-xogħlijiet fit-triq Ħall-Qormi li saru b'investiment ta' €1,000,000. Dan biex it-triq li minn Ħall-Qormi twassal lis-sewwieqa sal-Ħamrun tkun aktar sigura u effiċjenti. L-Aġenzija spjegat li b'dan il-proġett triq Ħall-Qormi twesset għal 4 karreġġjati u ġiet installata sistema ta' barrikati tal-konkrit biex tonqos il-probabilità ta' xi aċċident. Fl-istess ħin, it-triq ġiet iddiżinjata mill-ġdid biex idħul u l-ħruġ bejn it-triq u ż-żewġ roundabouts li hemm jieħu inqas ħin. Il-€1,000,000 investiment talok ukoll għal bini mill-ġdid ta' bankini eżistenti fit-triq, kif ukoll il-bini ta' bankini ġodda biex kull żona ta' triq toffri aċċess sigur lil min ikun miexi. Kull forma ta' komunikazzjoni fosthom l-internet u l-enerġija issa qed jingħaddu minn taħt it-triq flok minn fuq. Il-proġett kien jinkludi wkoll il-bini ta' roundabout ġdida fit-triq it-Tiġrija biex jitjieb l-aċċess lil karozzi tal-linja għandhom għal Park and Ride ta' Ħall-Qormi u l-Marsa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.